L-Assoċjazzjoni Maltija ta' min ħaddem l-MA u l-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji laqgħu b'mod pożittiv il-miżuri mħabbra mill-Gvern l-erba' sabiex jgħinu iżjed in-negozji waqt pandemija, partikolarment biex tkompli tingħata mbuttatura fil-likwidità tan-negozji. Fost il-miżuri hemm l-estensjoni tad-differiment tat-taxxi għan-negozji u l-kumpaniji sal-aħħar tas-sena u estenda l-moratorji taħt il-Covid Guarantee Scheme sal-aħħar ta' Settembru ta' din is-sena. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min ħaddem, Joe Farrugia, għal kif daw il-miżuri mill-Gvern huma qlin waqt żmien ta' sfida għas-sidien tan-negozji qed jirċievu wkoll għajnuna fil-ħlas tal-pagi mant il-Gvern. Naħseb illi huwa pass għaqli mill-Ministru illi qed iħabbar miżuri fejn l-iskemi li kien hemm bħal COVID-19, il-Guarantee Scheme, l-impatt tagħhom jew il-benefiċċji tagħhom ħajġu estiżi għal sena u nofs, flok dak li kien maħsub fil-bidu għal 12 il-xahar. Il-President tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji, Paul Abela, saħaq kif il-likwidità hija fattur importanti sabiex in-negozji żgħar u medji jibqgħu għaddejjin waqt żminijiet ta' sfida. U naħseb dawn l-inizjattivi, l-estensjoni tal-moratorium tal-banek, l-estensjoni anka tal-ħlas tat-taxxa, iva daw ovvjament eventually iridu jitħallsu, imma naħseb jiena fil-moment tal-lum huwa importanti li l-likwidità tal-enterprises żgħar u medji jkunu hemm. U waħda inċentiva l-ikbar inċentiva li hemm ukoll hija l-wage supplement li ħadd tkun sal-aħħar tas-sena, allura qed naraw iktar fit-tul.